F'kitba fuq Facebook il-professur Endru Azzopardi qal l-ex kap nazzjonalista Adrian Delija sabiex ibaxxi rasu għax mhux akbar mill-partit. F'din il-kitba il-professur Azzopardi qal li Delija irid jifhem li hu mhux il-kap nazzjonalista. Dan wara li fl-elezzjoni għal kap nazzjonalista ta' ġimagħtejlu Delija tilef distak minimu ħafna dak ta' 44 vot kontra Elix Borg. Il-professur Azzopardi ta' parir lil Delija biex jibqa' lura kif fi kliemu kienu għamlu Chris Sajt, Frank Portelli u Elix Perici Kalaxxone meta dawn ikkontestaw l-elezzjoni għal-kap fl-2017 u fija rebaħ Adrian Delija. F'din il-kitba il-professur Azzopardi qal li Delija m'għandux isir akbar mill-Partit Nazzjonalista. Huwa qal dan f'kuntest li f'dawn l-aħħar ġimgħat wara l-elezzjoni li fiha Elix Borg sar kap ieħor nazzjonalista, Delija qed jippubblika bosta kitbiet fuq il-midja soċjali waqt li jmur għal bosta intervisti bħalli kieku għadha għaddejja l-elezzjoni għal kap nazzjonalista. Salittant f'żewġ intervisti mat-Times u mal-Lavi Malta, Adrian Delija qal li mhux se jikkontesta għal kariga ta' viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Ma' Mark Lorenz Zammi tat-Times, Adrian Delija sostna li s'issa m'hemmx pożizzjoni miftuħa għat-tieni viċi kap nazzjonalista. Dan hekk kif l-Istatut Nazzjonalista jgħid li għandu ikun hemm viċi kap wieħed fejn bħalissa hemm Elix Perici Kalaxxone. Matul il-kampanja elettorali għal kap u anke eventwalment wara li sar kap, Elix Borg qal li se jaħtar viċi kap nazzjonalista ieħor li jkun responsabbli mill-affarijiet tal-Parlament. Fl-aħħar jiem, Elix Borg għal darba darbtej qal li se jaħtar b'mod imminenti ix-Shadow Cabinet flimkien mal-viċi kap nazzjonalista. Ġimagħtej wara l-elezzjoni, Elix Borg għadu ma ħabbar xejn dwar ix-Shadow Cabinet.